medja ta' 26 vettura fis-siegħa qed jitwaqfu minħabba sewqan eċċessiv permezz tal-apparat imsejjaħ speed gun li jkejjel il-veloċità tas-sewqan u jagħmel l-istess ħaġa li tagħmel speed camera. Dan waqt diversi operazzjonijiet li qed isiru ta' kuljum madwar il-pajjiż permezz ta' dal-apparat mill-pulizija tas-sezzjoni ta' traffiku. Matul l-odwa tal-ħadd One News segwa mill-qrib waħda minn dawn l-operazzjonijiet imexxija mill-Ispettur Sergio Pisani fit-Triq Garibaldi. Huwa spjega kif fix-xarejn li ilu jintuża dall-apparat l-aktar veloċità eċċessiva markata kienet ta' 144 km fis-siegħa f'żona ta' 60 km fis-siegħa. Użaw diversi ħinijiet f'diversi żoni ta' Malta, bħala statistika medja meta jintużaw qegħdin jinqabdu approximately 26 vettura fis-siegħa li jkunu kisru l-limiti ta' veloċità. Fl-operazzjoni tal-ħadd filgħodu twaqfet vettura minħabba sewqan eċċessiv li mbagħad irriżulta li kienet qed tintuża bħala taksi mingħajr permess. Dan ma kienx każ iżolat hekk kif dal-apparat qed jinqabdu diversi reati oħra marbuta ma' sewqan. Inkluż ta' forsi persuni li qed jużaw mobile waqt li qed isuqu, persuni li mhumiex libsin seatbelt, saħansitra falsifikar ta' liċenzji qegħdin jiġu skoperti waqt dawn ir-road checks. Pisani spjega li l-pulizija mhix obbligata li tafza jew tindika li f'dik it-triq partikolari tkun qed issir operazzjoni. Iżda xorta qed tagħmel dan permezz ta' tabelli. Tul il-medda ta' qabel ta' sallejna hemm numru ta' tabelli, pulizija kulħadd imlibbes il-fluorescent vessa biex nidru mill-bot, vetturi kollha immarkati tal-pulizija aħna qegħdin hawn bħala deterrent u sabiex nedukaw lin-nies. Il-pulizija ta' tidritt ukoll lil dak li jkun biex jara l-kamera u jikkonferma li l-karozza tiegħu kienet għaddeja b'iktar veloċità minn kemm suppost. Min-naħa tagħna l-operatu għal inwafqu l-vetturi u intom iċ-ċitazzjoni il-liġi tippermettilna li nbatulhom anke bil-posta. Marbuta ma' dan ir-reat hemm tnaqqis ta' 3 punti u multa. Jekk jaqbżu il-limitu ta' veloċità b'saħ 15 km fis-siegħa, jeħlu 35 euro, jekk jaqbżuh biktar minn 15 km fis-siegħa 75 euro. L-Ispettur Pisani spjega li dal-apparat li ddeskriva bħala investiment biex iżomm it-toroq bla periklu jaqbad vetturi li jkunu għaddejjin sa 2.4 km il bot u jaħdmu anke fid-dlam ċappa. Temm jgħid li għalkemm il-Gvern qed jaħdem biex itejjeb l-infrastruttura tat-toroq huwa importanti li kulħadd isuq b'attenzjoni.